Meta kienu qed jieħdu sehem fil-programm id-dibattitu fuq wan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u d-Deputat Nazzjonalista Graham Bencini ħareġ biċ-ċar kemm il-Partit Nazzjonalista mhux kredibbli jitkellem fuq l-inflazzjoni u dolli tal-ħajja. Bencini qal li bil-proposta tal-Partit Nazzjonalista n-negozji jingħataw tax credits biex jittaffa l-pis tal-kola, iżda li ma qalx jew ma jafx huwa li din l-għajnuna hija ħafna iktar baxxa mill-għajnuna li qed jagħti bħalissa Gvern Laburista. U allura din is-somma bjal-kola tal-524 fil-ġimgħa fuq is-sena kollha tirriżulta bejn ieħor 63 miljun euro. Dawn huma għal full-time employed. Imma din iż-żieda fil-paga, il-kumpaniji se naqshom it-taxxa u jekk neħħi t-taxxa minnha tirriżulta b'41 miljun euro. Il-Ministru Caruana rribatta lil Bencini u qallu li l-Gvern Laburista qed jgħin lin-negozji bid-doppju tal-ammont li qed jgħid isejjed il-Partit Nazzjonalista jekk ikun fil-Gvern. Ma naqbilx forsi mal-figuri li kienet jgħidlu b'kemm ser ikunu qed jgħinu l-business ma jnibqgħu fuqha. Mela semma il-figura ta' 40 miljun. Aħna tafu b'kemm qed ngħinu l-business billi illum il-ġurnata għat-tielet sena konsekuttiva qed ikomplu jgawdu mill-orħos kontijiet tad-dawl fl-Ewropa minn tal-inqas il-komunità kummerċjali qed tieħu ma' 80 miljun euro għal sena wara l-oħra. Jiġifieri fuq naħed jgħidu jridu jtuhom 40 miljun biex ma jbatux, ma jħossux id-daqqiet tal-inflazzjoni. Aħna min-naħa tagħna qed intuhom 80 miljun, id-doppju. Il-Ministru Caruana spjega wkoll id-differenza bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni li tispikka aktar fl-għajnuna lil ħaddiema. Dan għax b'dak li qed jagħti il-Gvern f'sena, il-Partit Nazzjonalista kieku jdum 4 snin sabiex jagħti żied ekwivalenti lil ħaddiema. Mela l-Partit Nazzjonalista qed jgħid u qed nisimgħu illejla li jkun qed iħallilek fil-but 70 euro. Aħna in-nies taf kemm ħallejnilhom fil-but din is-sena dawk illi nieħdu dħul medju ta' 20,600 euro. X'tippreferu? Is-70 euro jew tikka iktar li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista jew inkella is-600 euro u fuqhom li qed inħallu aħna. U allura din hija d-differenza illi nifhem il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jkun oriġinali biex ma jgħidx ħa nikkopja dak li qed jagħmel il-Gvern, imma fl-oriġinalità kollha il-Partit Nazzjonalista qed ifalli milli verament jagħti dak illi għandhom bżonn in-nies. Id-dibattitu mmexxi minn Manuel Mikallef jixxandar nhar ta' ġimgħa fid-9 kwarta filgħaxija fuq wan.